Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kellim tiegħu għad-drittijiet tal-annimali Mario Gallia fi stqarrija rrefera l dak li ġie rrappurtat fil-midja, jiġifieri li skont is-Segretarju Parlamentari għad-drittijiet tal-annimali se jsir illegali li xi ħadd iżomm kelb marbut b'mod permanenti b'katina. Mario Gallia qal li din hija aħbar pożittiva li l-Partit Nazzjonalista ilu jagħmel pressjoni lill-Gvern fuqha. Fil-fatt fl-2016 l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet resqet Private Members Bill propju dwar dan. Sfortunatament dak iż-żmien il-Gvern kien injora l-abbozz ta' liġi ppreżentat mill-Oppożizzjoni u waqa' ma resqux quddiem il-Parlament. Qabel ma l-Parlament waqaf għal vaganzi tas-sajf, is-Segretarju Parlamentari kien iltaqa' ma' Mario Gallia u spjega l-abbozz ta' liġi li skontu kellu jressaq fil-Parlament. Ħafna minn dan l-abbozz kien eżatt dak li kienet proponiet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fl-abbozz tagħha ta' sentejn ilu u għalhekk il-kellim tal-Partit Nazzjonalista kien iddikjara li kien lest jissekonda l-abbozz tiegħu iżda lanqas dan l-abbozz ma tressaq fil-Parlament. Ta' min nifakkar ukoll li l-abbozz imressaq mill-Oppożizzjoni fl-2016 kien jinkludi wkoll il-kullari li jagħtu xokk elettriku lil kelb meta jinbaħ u dawn kellhom ukoll isiru illegali. F'dak ir-rapportat fil-midja minn dan ma jissemma xejn. Il-Partit Nazzjonalista jilqgħu wkoll b'sodisfazzjon l-aħbar li anke jekk tard il-Gvern wara sentejn jitnikker fuq l-inizjattiva tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħa passi biex kelb ma jkunx jista' jitħalla marbut b'mod permanenti. L-Oppożizzjoni terġa' tinsisti wkoll li regolamenti ma jfissru assolutament xejn jekk ma jiġux infurzati. Barra minn hekk l-Oppożizzjoni ttenni li l-ħaddiema tal-Animal Welfare għandhom jingħataw l-għodda u t-taħriġ meħtieġ biex ikunu jistgħu jaħdmu u jinfurzaw il-liġijiet.